Min ħolma fiċ-ċkunita għal negozju li qed jikber. Id-disinjatriċi Rose Marie Abela tispjega kif tħossha fortunata li qed tiżviluppa l-ħiliet tagħha f'mument fejn is-settur tal-moda f'pajjiżna qed jissaħħaħ. Li għall-grazzi tal-Alla llum il-qudiem sena b'sena mixjin iktar il-qudiem. Jiġifieri wieħed għandu jħares lejn is-settur b'mod differenti il għaliex anka hawn Malta ovvjament m'għadniex Maltin biss qed tiżdied il-kompetizzjoni, jiġifieri l-kompetizzjoni it's good. Hija ħaġa tajba li jkollna kompetizzjoni għax wieħed jibqa' jinspira li għandu jkollu xi ħaġa aħjar u dejjem tipprova timprovja. Jiġifieri b'dawn l-affarijiet, b'dawn l-ispunti qed naslu fejn 5 snin ilu żgur ma konniex. Fil-fatt illum tħaddem madwar 5 interns u fi żmien li ġej se timpjega aktar persuni. M'hemmx biss opportunità ta' impjieg għal ħajjati, iżda wkoll għal ħaddiema minn setturi differenti fosthom accountants u fotografi. Nixtiequ nkomplu nkabru t-tim, ovvjament, since li qed jiżdiedu l-klijenti jiżdiedu kollu x-xogħol u ma tibqax one thing person. Ovvjament m'għandix ħadd liħaq ma' kollox, accounts, invoices, graphic design, lookbooks, fotografi, ħjata, design, it's not just one thing, ġifieri biex tlaħħaq kollox flimkien. Waħdek jew żewġ persuni hija impossibbli. Rose Marie saħqet dwar l-importanza ta' avvenimenti bħal Malta Fashion Awards għaliex iservu bħala pjattaforma għal disinjaturi tal-moda lokali biex jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom. Kull sena d-ditta tagħha tħejji żewġ kollezzjonijiet tal-ħwejjeġ li wara avvenimenti bħal dawn jinxtraw mill-pubbliku. Iżda mhux biss. Grazzi għal dawn l-avvenimenti aktar nies isiru jafu bit-talent Malti u għalhekk jażlu id-Disinn lokali. Iżda fejn tidħol il-moda Rose Marie temmen li jeħtieġ li jiżdied l-arfin. Għalhekk appellat biex istituzzjonijiet edukattivi jinvestu aktar f'korsijiet relatati mas-settur għaliex disinjaturi bħala qed isibuha diffiċli li fost oħrajn isibu ħajjat imħarġa. Għandna nkabbru il-knowledge hawn Malta fuq fashion, għall-grazzja tal-Alla kemm l-MCAST u kemm l-Università qed jinteressaw iktar ruhom lejn is-settur tal-moda since li kif qed naraw li qed jikber biex jagħtu iktar knowledge fuq wholesale, anka il-mod taħjata, seamstress, graphics, llum il-ġurnata nagħmlu x'ħażin, jiġifieri hemmhekk ġa koprut. Imma bħala ħjata għandna bżonn iktar knowledge. Biex fil-waqt li s-settur jissokta jiżviluppa, iktar żgħażagħ bħila bħal ta' Rose Marie ikunu jistgħu jkomplu jagħmlu l-ħolm tagħhom realtà f'settur li qed jikber u jiffjorixxi.